Teżisti ħtieġa kbira li jkun hemm reviżjoni totali tas-salarji f'pajjiżna, ħafna dejn minn tbatija kbira u għalhekk wasal iż-żmien li din il-kwistjoni tiġi indirizzata u li bħala pajjiż nassiguraw li ż-żgħażagħ tagħna ikollhom bidu diċenti għal ħajjithom. Hekk stqarr l-editorjal tal-ġurnal The Malta Independent illi fakkar kif aktar minn 2600 persuna f'Malta jaqilgħu paga minima. Dan in-numru jista' ma tantx jidher kbir meta wieħed iqis li l-ħaddiema full-time f'Malta huma 243,000 iżda jfisser li l-fuq minn 2000 persuna qed jaqalgħu €792 fix-xahar. L-editur jinsisti li dan huwa ammont li ma jistax jiggarantixxi għajxin diċenti u żgur mhux biżżejjed biex persuna twassal sal-aħħar tax-xahar, speċjalment jekk trid tgħajjex familja. L-editorjal iddeskriva din is-sitwazzjoni bħala inkwetanti anke għal eluf ta' ħaddiema oħra u fakkar kif fil-Parlament il-Ministru tal-Finanzi stqarr li nofs l-impjegati full-time f'pajjiżna jaqilgħu salarju li huwa taħt il-paga medja li hija ftit aktar minn €20,000. Dan għandu jitqies fil-kuntest ta' żieda fl-inflazzjoni u sejħa qawwija biex il-kola għas-sena d-dieħla tikkunsidra din ir-realtà. Apparti dan kollu, l-editorjali fakkar fid-dibattitu dwar l-introduzzjoni ta' living wage, dibattitu li ilu jkaxkar għal ħafna snin mingħajr ebda riżultati tanġibli.